Il-Patrijiet Franġiskani rċivew il-Premju ċittadin Ewropew f'ċerimonja li saret il-ġimgħa fil-għanxija fi-Soup Kitchen fil-Belt Valletta. Dan il-premju ingħata lill-Patrijiet Franġiskani għax-xogħol siewi li jagħmlu favur persuni fil-bżonn. Huma kienu bdew joperaw is-Soup Kitchen fl-2021 ftit wara li l-inflazzjoni fil-prezzijiet tal-ikel waslet biex żdiedu dawk fil-bżonn tal-għajnuna. Fil-fatt, mijiet ta' persuni diġà benefikaw minn dan is-servizz tant importanti kif spjegalna Patri Marcellino. Aħna nilqgħu bejn 100 u 130-140 persuna kuljum u barra li noffru is-servizz tal-klabnina noffru wkoll ħafna servizzi oħra, speċjalment ix-showers, il-breakfast, xi ħaġa l-flaxija, għandna servizz tan-nurses, tad-dentisti għaliex kull persuna jgħix la dinjità, speċjalment dawk li bafsa ta' qalb mhumiex ftit pajjiżna li spiċċaw jew joqgħdu barra jew joqgħdu fil-garaxx. Patri Marcellino għalinna li dan ix-xogħol ma jistax ikun possibbli mingħajr l-għajnuna volontarja ta' diversi persuni li jażlu li jagħtu ftit mill-ħin tagħhom għal dawk l-iktar fil-bżonn. L-għan tagħna huwa illi kulħadd ikollu saqaf fuq rasu. Dak huwa dritt illi ħadd m'għandu jkun imċaħħad minnu. ċifri maħruġa f'Ġunju mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li l-persuni f'pajjiżna li jinsabu f'xifer il-faqar għadhom il-fuq minn 85,000. Għal-fini ta' statistika dawn huma kollha persuni li għandhom dħul ma jaqbilx il-11,000 euro fis-sena u bħala numri ifissru 16.7% tal-popolazzjoni. L-MP David Casa li kien innomina l-Patrijiet Franġiskani għal dan il-premju fil-waqt li mmexxa in-negozji dwar il-Fond tal-Għajnuna Ewropea għal dawk l-aktar fil-bżonn fisser ma' Net News kif l-inflazzjoni tal-ikel tibqa' sfida urġenti u kien għalhekk li appella lill-Gvern sabiex jieħu azzjoni llum qabel għada. Irridu nappellaw permessa dan il-premju wkoll biex il-Gvern jagħmel ħiltu kollha iktar milli qiegħed jagħmel biex ma nħallux in-nies jaqgħu fil-livell f'dan il-livell ta' faqar. Hemm bżonn induru fuq il-foqra. Ħafna drabi nitkellmu fuq numri, imma hemm bżonn induru fuq l-individwu issa. Hawn ħafna foqra u rridu nagħmlu ħlitna kollha biex nolluk minn dak il-livell, insibulek xogħol tajjeb illi jkun tajjeb għalik, għall-familja tiegħek u ma jkollokx il-bżonn illi tiġi f'postijiet bħal dawn biex tkun tista' tiekol tuqu servizzi li għalina huma normali. Il-ħidma tal-Patrijiet Franġiskani tiġi fil-qalba ta' twemmin għall-aktar dritt fundamentali Ewropew, id-dinjità tal-bniedem, u kien għalhekk li din il-ħidma ġiet rikonoxxuta anke mill-Parlament Ewropew.